Għaddej xogħol biex jitjib id-dħul u l-ħruġ mill-imtarfa min-naħa tar-Rabat. Dan fil-waqt li qed jingħata l-asfalt fit-toroq ta' din iż-żona. Dawn ix-xogħlijiet se jsiru wara l-sena l-oħra tlesta ċ-ċentru tal-konservazzjoni tal-ilma ftit pass il bogħod, proġett li sar bħala parti mir-reġenerazzjoni tan-Nigret. Żona li għal ħafna snin tħallit abbandonata. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg sostna li dan qed isir anke għaliex l-aċċess bejn iż-żewġ lokalitajiet huwa xi ftit perikolus u f'din iż-żona saħansitra seħħew inċidenti fatali. Allura rridu ntejbu anke s-sigurtà hemmhekk ta' dħul u tal-ħruġ. Xogħlijiet avvanzaw ġmielhom, ovvjament fil-futur ukoll ħajkun hemm importanza doppja li dan se jingħaqad ma' proġett ieħor ta' kważi livell nazzjonali fejn ser naqdu il-mixja mill-imtarfa għall-imdina permezz ta' proġett li għandha d-diviżjoni ta' xogħlijiet pubbliċi. Is-Sindku tal-Imtarfa Daniel John Attard spjega li r-residenti u kull min jiffrekwenta din iż-żona se jgwadanjaw hekk kif bħalissa tirrenja xi ftit konfużjoni ta' traffiku. Din hija żona kif jaf kulħadd li hija frekwentata minn mijiet ta' residenti li mhux biss jgħaddu bil-karozzi imma fuq kollox hawnhekk jintuża għal fini ta' eżerċizzju fiżiku, ġifieri billi se jiżdiedu central strips bankini biex il-karreġġati jiġu aktar siguri għal daqstant ir-residenti tagħna se jkunu jistgħu jippasseġġaw f'dan il-pajsaġġ mill-isbaħ bejn l-imtarfa in-Nigret u r-Rabat b'mod aktar sigur. Intant waslet fl-aħħar fażi tagħha triq li twaslek għal Miġra Ferħa, jiġifieri l-hill climb tal-Imtaħleb, fejn fil-ħdud ikun hemm diversi dilettanti tal-karozzi telqu. Iżda apparti mid-dilettanti tal-karozzi, din it-triq se igawdu minnha l-bdiewa tal-Inħawi u l-ftit residenti temmek li jagħmlu użu minn din it-triq ta' kuljum. Intant inbeda wkoll ix-xogħol ta' bini mill-ġdid tat-toroq li waslu għax-tajta ta' Arlabsi fis-Siġġiewi b'investiment ta' madwar €900,000 mill-Gvern ċentrali. Il-Ministru Ian Borg qal li minn dan il-proġett u minn oħrajn bħal ta' triq li twassal għal St. Peter's Pool f'Marsaxlok ser igawdu mijiet jekk mhux eluf ta' persuni li jżuru dawn l-inħawi speċjalment fix-xhur tas-sajf.